Negozjant ta' 8 ħwienet f'7 lokalitajiet f'Malta ġitu l-idea li jraw hemm iżjed kuxjenza ambjentali fost il-klijenti tiegħu. Daniel Koppini li jħaddem ħwienet tal-confectionery f'żewġ ħwienet f'Taslima u oħrajn fin-Naxxar, fil-Ħamrun, f'Marsa Skala f'Birżebbuġa f'San Ġwan u f'Ħalarawr, fisser l-iskema li għadu kif nieda l-ħwienet żgħar u qed jistieden lill-klijenti tiegħu biex jixtru prodotti li magħhom għandhom abbinati l-punti u wara li jirritornaw il-vojt jiġifieri bħal il-karti tal-ħobs jew il-plastik ta' xi pakkett ilma jakkwistaw punti fuq loyalty card jew jiksbu rigali oħrajn. Daniel Koppini spjega l-kunċett wara l-idea tiegħu adattat għal ħwienet żgħar f'wieħed mill-ħwienet tiegħu fin-Naxxar. Ħsib kien li ngħidu n-nies ninvitaw in-nies iġibu lura l-ħġieġ u l-plastik bażikament. U ta' da ringrazzjahom billi nżidulhom il-points fuq il-loyalty card. Konċetti la taħdem xi ġimgħa ġada fl-infanzja, ma ġaet naraw klijenti regolari li qed iġibu il-karti tal-ħobs, il-pakketti tal-ilma, ġibhom lura biex aħna mbagħad nirċiklawhom. Daniel Koppini ilu f'dan in-negozju għal dawn l-aħħar 5 snin u sena wara oħra jiġi b'inizjattivi li mhux biss jiġbed aktar klijenti, iżda joħloq ukoll sens ċiviku fil-komunità.